dan id-direttur kien għalli inti brava ħafna. Bdew jitqu għax bdejt namillhom kull parti li kellna fil-musical. Għalli tixrob ħafna, għalli taf x'inhu jiġri, għalli għat speċi, għalli għat intu kaffarijiet x'tagħmel. Okay. Għalli ma nistawx, għalli x'intu ħoxna. Ek, bum. U speċi kont għadni vera zaħira. Ħassejta. Le. Ma nafx se nagħmel. Ma kienx hemm daqshekk għarfien ta' jien naf healthy diet, healthy eating, illum orraj daħlet. Illum jgħidu le huma. Kif affettwatek imma kif bqajt tħares lilek innifsek inti għax xi kultant meta bniedem jgħidlek kumment bħal dak il-kumment jibqa' miegħek snin ta' wara. Jiena għadni sissa. Kultant inkun se noħroġ, nilbes, ninżlu fil-karozza ħan nitilqu, nudu waqqa fil-karozza. X'ġara? Ħan nitla fuq nbiddel. Għalfejn. Nerġa' mmur nbiddel għax ma nkunx komda.